Prim Ministru, Ministru, Segretarju Parlamentari, Sinjuri. Niringrazzjakom tal-li inqattu magħna għall-iffirmar ta' Memorandum of Understanding bejn l-Awtorità tad-djar u l-Fond Nazzjonali għall-Iżvilupp Soċjali. Memorandum of Understanding li propju se jkun qed iwassal biex l-istess fond jgħaddi lill-Awtorità tad-djar 50 miljun euro għall-bini ta' aktar units ta' housing soċjali. Iżda sabiex jispjegalna aktar dwar dan, nistieden lill-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-djar, is-Sur Leonid Mackay, sabiex jagħmel id-diskors tiegħu. Onorevol Prim Ministru, Ministru Falzon, Segretarju Parlamentari Galdes, Mistina Distinti, bonġur kulħadd. Hekk kif jidher ċar fl-aħħar budget il-Gvern qed ikompli jinkoraġġixxi lil dawk li jaspiraw ikunu sidin ta' darhom inkluż dawk li anka għandhom dħul relattivament baxx u dawk li għaddejjin minn xi diffikultà jew xi ċirkustanza varja f'ħajjithom. Infatti eżempju ta' dan ċar tiegħu għandna l-iskema ta' equity sharing li ħatoħroġ miftit ġimgħat oħra, dan jurbit ċar li l-Gvern qed ikompli jinċentiva biex aktar persuni jsiru sidin ta' darhom. Biss huwa fatt li hemm faxxa ta' persuni illi tinċentiva kemm tinċentiva, tagħmel skemi kemm tagħmel skemi, ħajkollok daw il-faxxa ta' persuni illi jkun irid ikun l-istat li jipprovdi l-akkomodazzjoni soċjali sabiex huma iqumu anka fuq saqajhom. U għalhekk jiena ngħid hawnhekk f'isem l-Awtorità tad-djar illi dan l-investiment ta' 50 miljun euro għall-bini ta' aktar minn 500 appartament purament għal skopijiet ta' social housing, purament għal skopijiet ta' social housing huwa investiment dirett fl-infrastruttura soċjali ta' pajjiżna. Minn barra l-eżerċizzju li qed isir mit-tekniċi, mill-periti fuq l-ippjanar ta' dawn il-binjiet, għaddej ukoll eżerċizzju parallel illi iħares lej kull persuna li qed ħabbat il-bib ta' l-Awtorità tad-djar, l-eżerċizzju ta' profiling, sabiex jiġu identifikati lew qabel kollox il-bżonnijiet ta' dawn il-persuni u kif ukoll sabiex jgħinuna sabiex il-binijiet li ħajkolna jkunu jirriflettu il-bżonnijiet ta' dawn il-persuni. Infatti, riżultati preliminari rappreżentattivi juruna li hemm bżonn lew qabel kollox ta' aktar u aktar units kamra ta' sodda waħda, mhux biss għaliex għandna terz ta' daw il-persuni li huma single, imma għaliex ukoll għandna realtajiet fosthom persuni anzjani li mhumiex sidin ta' darhom, għandna persuni li għandhom sfidi ta' saħħa mentali u li qed ifittxu dan it-tip ta' akkomodazzjoni, għandna persuni b'diżabilità li qed jażlu li jgħixu ħajja aktar indipendenti u li jixtiequ jkollhom appartament u jirranġawh skont il-bżonnijiet tagħhom. Infatti, min-naħa l-oħra, minn barra dal-bżonn ta' aktar appartamenti b'kamra ta' sodda waħda qed naraw ukoll bżonn għaliex għandek 68% ta' dawk il-persuni li għandhom tal-applikanti li għandhom tfal dipendenti fuqhom. Tfal li huma taħt l-età anke ta' 7 snin. U naħseb dan l-eżerċizzju qed jgħinna fuq livelli differenti. Ukoll qed jgħinna llum qed naraw illi b'kuntrarju għal dak li jaħsbu ħafna, daw il-persuni tħabtu l-bibin tal-Awtorità illum huma ġenwinament fil-bżonn għaliex qegħdin jiltaqgħu ma' realtajiet diġà semmejt problemi saħħa mentali, persuni li huma vittmi ta' ċertu abbużi, persuni li kellhom esperjenzi anka f'istituzzjonijiet, persuni li segwew programmi ta' riabilitazzjoni, familji li ntlaqtu minn Mart, anzjani li mhumiex sidin ta' darhom, kif ukoll missierijiet jew ommijiet li qegħdin irabbu weħedhom. U b'sodisfazzjoni għalhekk xtaqt ngħid grazzi anka lill-NDSF, ngħid għaliex dawn il-biljiet anka d-diżjien u l-mod kif qed isiru ħajkunu mifruxin f'lokalitajiet differenti bil-priorità ewlenija tkun illi ma jkunx hemm u nevitaw li jkun hemm konċentrazzjonijiet differenti ta' social housing f'żona waħda. U qabel nagħlaq xtaqt ngħid l-ewwel qabel kollox nirringrazzja lill-Prim Ministru, nirringrazzja lill-Onorevole Falzon u lill-Onorevole Galdes tal-appoġġ li qegħdin jagħtu mhux biss dan is-settur
tal-housing soċjali iżda wkoll fl-istrateġija li qed adotta ankara l-awtorità tad-djar illi tipprovdi opportunitajiet varji ta' akkomodazzjoni soċjali u oħrajn għal faċeġ differenti tas-soċjetà tagħna. Grazzi għal darbohr l-NDSF illi dan l-investiment fil-familji tagħna. Nixtieq ngħid illi jiena personalment anka fis-sema hawnhekk iċ-chairman Mr. Robert Ducker nemmnu fi sħiħ illi l-housing soċjali hija għodda ewlenija sabiex tiġġieled l-iżvantaġġ li għandhom ċertu familji li għandhom ċertu tfal u naħseb huwa kruċjali li qed isir dal-investiment fl-infrastruttura soċjali, però fl-istess ħin u nagħlaqgħu hawnhekk huwa importanti wkoll li minkejja li jridu nipprovdu din l-akkomodazzjoni soċjali jridu naraw ukoll li ma tkunx l-istess akkomodazzjoni soċjali li tostakola il-mobilità soċjali. Naħseb hawnhekk l-awtorità tibda tħares iktar fil-fond mhux biss sal-fażi tal-allokazzjoni imma il-fażi ta' wara l-allokazzjoni. U hekk irid ngħid grazzi lill-NDSF li qegħdin jgħinuna anke f'din il-parti tal-istrateġija. Grazzi l kulħadd. Grazzi Sur McKay, nistieden issa lis-Sur David Kurmi, Chairman tal-Fond Nazzjonali għall-Iżvilupp Soċjali sabiex jagħmel id-diskors tiegħu. Onorevoli Prim Ministru, Ministri, Segretarju Parlamentari, mistednin distinti. Il-leġislazzjoni li waqfet l-Aġenzija dwar il-Fond tal-Iżvilupp Nazzjonali u Soċjali li llum qed insejħu l-NDSF speċifikament issemmi li wieħed mill-funzjonijiet u dmirijiet tal-fond huwa li jassisti inizjattivi li jipprovdu għal ħtiġijiet ta' akkomodazzjoni soċjali tal-popolazzjoni u biex jikkombatti kontra l-esklużjoni soċjali. Għalhekk wieħed kien jistenna li l-ikbar investiment li qed jagħmel il-fond sissa huwa proprju f'dan il-qasam. Il-fond qed jikkommetti 50 miljun għal dan il-proġett ta' importanza soċjali. Għall-NDSF din mhijiex sempliċiment qotja. Dan huwa investiment. Huwa investiment għaliex huwa proġett dejjiemi li jaħseb għall-ġenerazzjonijiet futuri u dan huwa għan ieħor importanti tal-NDSF. Huwa pjanat kif qal Leonid li l-proġett kollu jkun mifrux madwar Malta u mhuwiex konċentrat f'xi reġjun speċifiku. Ikun ta' l-ogħla livell skont l-aħħar regolamenti u standards lokali tal-bini kif ukoll dawk ta' sigurtà u saħħa għar-residenti. Biex l-Aġenzija tas-Sigura dan il-Bord tal-Gvernaturi ikkommissjona studju dettaljat li fil-Memorandum of Understanding qed jissejjaħ Development Brief li ser jipprovdi linji gwidi lill-partijiet konċernati ta' kif dawn il-binijiet għandhom jitwetqu. Dan l-istudju ser jifforma parti integrali fil-proċess tal-ippjanar kollu tal-proġett u huwa meħtieġ sabiex nimmassiminizzaw ukoll l-ispazji tas-siti b'aktar mod effiċenti fl-isfond tad-domanda għall-akkomodazzjoni soċjali li għandha l-awtorità tad-djar u li diġà sar eżerċizzju ta' social profiling li minnu aħna stajna nippjanaw il-proġetti vari. Permezz ta' dan il-development brief se jrid nassiguraw li l-miri ta' sostenibilità ambientali, soċjali u ekonomiċi jintlaħqu kif ippjanat fl-imkien mal-awtorità tad-djar. Fejn jidħol l-ambjent irridu nassiguraw li kull binja tkun kemm jista' jkun eco-friendly, pereżempju bluzu ta' insulazzjoni tal-ħitan u reċiklaġġ tal-ilma tal-ħasil biex bekk l-inkwilini jikkun smaw anqas elettriku u ilma u dawk il-flus li jistgħu jiġu frankati jistgħu jintużaw pereżempju fl-edukazzjoni tat-tfal u fis-saħħa. Mill-lat ekonomiku ser naraw kif nistgħu nieħdu l-akbar valur għall-infieq tal-NDSF biex nassiguraw cost effectiveness tal-proġett kollu u li l-binjiet jitlestew ukoll bl-inqas flus possibbli, però mingħajr ma innaqsu l-standards. Ninsab ċert li l-għajnuna ta' 50 miljun li ser toħroġ l-NDSF għal dan il-proġett ser tgħin ħafna biex jitjieb il-livell kif ukoll l-ammont ta' units ġodda
għall-akkomodazzjoni soċjali f'pajjiżna u b'hekk isservi wkoll ta' mudell għas-settur fejn jitlu standards moderni tal-bini u żvilupp sostenibbli. Qabel ma nagħlaq nixtieq nirringrazzja il-xogħol siewi ħafna li sar mill-partijiet kollha biex stajna naslu għal dan il-ftehim. Din kienet l-ewwel darba l-NDSF li ħadmet ma' aġenziji oħra tal-gvern, però il-mudell li sibna jista' faċilment jista' jintuża kemm ma' aġenziji oħra u kemm ma' NGOs soċjali oħra. Grazzi. Grazzi, Sur Kurmi. Nistieden issa l-segretarju għall-akkomodazzjoni soċjali, segretarju parlamentari għall-akkomodazzjoni soċjali, l-Onorevole Rodrigo Galdes sabiex jagħmel l-intervent tiegħu. Prem-Ministru, Ministru Falzon, ħbib, kollegi, kulħadd għandu dritt ikollu saqaf diċenti fuq rasu. Dan kien it-twemmin ta' gvernijiet passati, waqt li kienu qed jiġġieldu l-faqar ta' wara l-gwerra u tal-ewwel snin ta' Malta indipendenti. Dan hu l-istess twemmin ta' dan il-gvern fl-isfond ta' realtajiet differenti iżda xorta qed iwasslu biex persuni jiġu fil-bżonn ta' akkomodazzjoni soċjali. Dan ukoll dak li nemmen fiħin li jekk minħabba raġunijiet soċjali ma tistax tasal, il-gvern se jkun hemm għalik biex jgħinek iġib ħajtek lura u terġa' tibda timxi l-qudiem. Ma tgerbib ta' snin, raġunijiet u l-isfidi soċjali li jwasslu persuni biex jitolbu dill-assistenza jevolvu. Li għalhekk nemmnu li anke l-għajnuna li nagħtu aħna trid tevolvi wkoll. Ma nistgħux nindirizzaw ir-realtajiet tal-lum bil-politika tal-bieraħ. Għalhekk flimkien ukoll ma' Leonid u bl-appoġġ tal-Prim Ministru Ministru Falzon qed naħdmu biex il-Housing Authority tkun aktar effettiva u rilevanti għallum il-ġurnata. Billi toffri għajnuna biex dik il-persuna verament tista' terġa' tiġi fuq saqajja. Iżmien li nagħtu sempliċiment ċavetta u nagħlqu l-bieb irid jispiċċa. Anke fl-interess tal-familji li għandhom bżonn dil-għajnuna. Il-politika tal-lum hi li ma nistgħux bis-saqaf dar iżda dar li dak il-Bl-Ingliż jgħidu turning a house into a home. L-MOU qed niffirmaw illum jikkonċerna finanzjarjament il-bini ta' aktar minn 500 unit ġodda. Dawn se jkunu mqasmin fi 22 sit differenti, nferxa ma' 12 lokalità madwar Malta u Għawdex. Se nkunu qed nibdu fil-lokalità ta' Raħal Ġdid, ħall-Kirkop, ir-Rabat, ħaż-Żabbar, il-Mellieħa, ħall-Luqa, iż-Żurriq, ħaż-Żebbuġ, ħall-Qormi, is-Siġġiewi, il-Qrendi u anke Marsa Skala. Xogħlijiet relatat mal-ippjanar u d-diżinjar ta' dawn il-units diġà nbeda u mhix isew. Il-kobor tal-appartamenti jvarjaw minn one bedroom, two bedroom u three bedroom. Dan jirrifletti eżerċizzju ta' profiling kif qal Leonid li qed isir mill-Housing Authority biex nassiguraw li nibnu dak li verament għandna bżonn. Ma nistax nitkellem fuq units ġodda ta' akkomodazzjoni soċjali mingħajr ma nsemmi wkoll il-proġett li jieħor ta' 680 appartament f'16-il sit li diġà konna qed naħdmu fuqhom. F'dawn is-sena u nofs li l-responsabbli minn dan is-settur tajna impetus qawwi lil dan il-proġett u kważi kull sit issa tlesta mill-iskavar tiegħu. Barra minn hekk b'sodisfazzjon ngħid li waqt li qed nitkellem għadu kif inbeda l-ewwel xogħol tal-ġebla fis-siti ta' Brik il-Kara u Siġġiewi. B'hekk l-ammont totali ta' units ġodda li dan il-gvern se jibni se jkun ta' aktar minn 1,100 appartament. Fil-bidu tal-leġiżlatura kont ikkommettejt ruħi li I will leave no stone unturned biex kemm jista' jkun malajr il-bini ta' units ġodda ma jibqax biss fuq il-karta. Dak l-impenn nerġa' nterniħ illum. Għaliex f'sena u nofs mhux biss imbuttajna l-quddiem dan il-bini ta' postijiet, iżda ħdimna b'mod ħolistiku fuq temi differenti bħal l-affordabilità, il-bżonn ta' housing speċjalizzat, politika riċerkata dwar is-suq tal-kera, ir-reġenerazzjoni ta' postijiet abbandunati u skemi innovattivi li jżidu l-istokk ta' housing fost oħrajn. Ftit jimilu anke ħabbar dan li mhux biss rġajna rdupjajna dak li kien is-sussidju tal-kera, iżda biddilna l-mod kif jinħadem biex aktar faxex ta' nies jibbenefikaw u biex il-beneficju jasal tassew fil-butta minn qed iħallas il-kera. Hawnhekk nirringrazzja lilek Prim Ministru għaliex mingħajr l-appoġġ kontinwu tiegħek kieku m'aħniex qed naħdmu fuq din il-politika ambizzjuża.
li tħares lejn il-qasam tal-housing b'dan il-mod holistiku. Politika riċerkata li knilu jinħass il-bżonn tagħha f'dan is-settur għal għexieren ta' snin. Illum qegħdin f'pożizzjoni li m'aħniex sempliċement qed nitkellmu fuq viżjoni. Illum qed nagħmlu pass ieħor biex dik il-mara, dak ir-raġel, dik it-tifel jew tifla, dik il-familja li tassew għandhom bżonn post tal-housing se jkunu qed jitlu fid-dar il-ġdida tagħhom fi żmien il-ġej. Grazzi ħafna. Grazzi onorevoli, nistieda issa sabiex jagħmel id-diskors tiegħu il-Prim Ministru Dr. Joseph Muscat. Grazzi ħafna, sinjuri, huwa ta' pjaċir llum qiegħed hawnhekk biex nifformalizzaw it-tieni pass ta' dak li huwa l-ikbar proġett ta' housing soċjali fl-istorja riċenti ta' pajjiżna. Huwa ta' pjaċir kbir għalina li qegħdin hawnhekk għall-iffirmar ta' dan il-Memorandum of Understanding bejn il-Fond Soċjali tal-Iżvilupp Nazzjonali kif ukoll l-Awtorità tad-djar li permezz tiegħu issa ħankunu qegħdin nitfgħu 500 unit ġdid għall-qasam soċjali kif wiegħdna u kif qegħdin nagħmlu. Dan huwa proġett li jieħu żmien, mhux biss għax hemm regoli ċari li wieħed irid josserva, mhux biss għax irid ikun hemm proċessi trasparenti li garantixxu governanza, iżda wkoll għaliex irridu nosservaw il-liġijiet tal-pajjiż u jagħmel sewwa u ħadd pjaċir ħafna illi min-naħa tagħhom fil-waqt li kienu taw il-kelma u l-impenn tagħhom l-NDSF mhux sempliċement they wrote a check lill-awtorità tad-djar imma daħlu fi-studju speċifiku u ħadd pjaċir ħafna nisma' kemm l-Issur Kurmi kif ukoll l-Issur Mekkej illi jitkellmu dwar viżjoni ġdida għal housing soċjali. Il-fatt li l-impenn tagħna mhux ħa jieqaf kif qal Segretarju Parlamentari Galdes ma' loti taċ-ċavetta. Imma dak irid ikun pass illi dik loti ta' dik iċ-ċavetta ta' dak l-appartament irid ikun pass minn proċess illi ikun kważi kważi għadu kif beda, u rridu naraw illi dak l-appartament ma jkunx il-gaġġa illi fih qed nagħlqu lin-nies li ma jistgħux jipprogressaw aktar soċjalment. Imma jrid tkun fażi tal-ħajja ta' persuna li kalla jrid wieħed jawgura li mbagħad ikun hemm fażijiet oħra li dak li jkun jista' jimxi aktar il quddiem. Nikkomplimenta lil Rodrik, lil Leonid u n-nies kollha li qegħdin jaħdmu fuq dan il-qasam għal din it-turija ġdida tal-mod ta' kif iridu naslu. Dan mhux sempliċement binja ta' ġebla, imma totalment mod ġdid ta' kif naraw il-housing soċjali. Gburi dan huwa gvern li storikament għandu affinità lejn il-qasam soċjali li għal darb'oħra qed ikun ambizzjuż ħafna dwar dan il-qasam li huwa qasam ta' niċċa. Irid infakkar li madwar 80% tal-familji Maltin u Awċin u ma sidin ta' daru. Ġifiri, għawek mux edin nitkelmu dwar kwistjoni ta' maġġoranzi, et nitkelmu dwar kwistjoni ta' minoranza li għanda bżon. Għamil sewa u koll Leonid li tkellem dwar id-differenza li edin nenfasizzaw ħafna bejn housing soċjali u housing affordabli. Dak huma żewġ oqsma totalment differenti minn xurxin. Housing affordabli qed nitkellmu dwar min għandu bżonn dik in-naqra ftit għajnuna sabiex ikun jista' jsir sit ta' daru. Housing soċjali qegħdin nitkellmu dwar dawk il-persuni illi qegħdin maqbudin f'morsa illi fil-verità ngħinu kemm ngħinu b'mod realistiku, mod li jinħass għandhom bżonn għajnuna kbir hekk mhux totali min-naħa tal-Istat. U hawnhekk huwa fejn jidħol ir-rwol tal-Istat. Ir-rwol tal-Istat mhux li jagħti l-postijiet b'xejn biex tifranka lira. Il-postijiet ir-rwol tal-Istat huwa qiegħed hemmhekk sabiex min ikun jista' jiflaħ, ikun jista' jimxi l quddiem, min għandu bżonn imbottatura nagħtuh dik l-imbottatura, min għandu bżonn mill-qieħ ngħinuh mill-qieħ nett. Dik huwa ir-rwol tal-Istat f'dan il-qasam. Il-lista li uritna fl-2013 kienet lista pjuttost twila il-fuq minn 2783 applikazzjoni
pendenti għal housing soċjali 2783 u stock ta' housing kien hemm biss 40 post. Jifieri kien hemm 2783 applikazzjoni għal 40 post. Dan huwa minn fejn tlaqna. F'sitwazzjoni irrid infakkar ta' suq tal-proprjetà li ma kien xejn ħdejn dak li huwa llum. Ma kienx hemm kwistjonijiet ta' kirjiet għoljin, ma kien hemmx kwistjonijiet ta' boom fil-qasam tal-proprjetà, ma kienx hemm l-ekonomija b'saħħitha u li timxi li qiegħda llum. Madankollu kien hemm 2783 applikazzjoni. Fil-verità 89% tal-każi pendenti, 89% tal-każi pendenti llum huma każijiet pratikament illi ġew kienu parti mill-wirt ta' dan il-gvern. Mhix skuża, qegħdin naħdmu ħdimna ħafna u nirringrazzja lil Roderick tal-ħeġġa li qed juri, nirringrazzja ħafna lil Michael tal-mod ta' kif qed jiggwida dan il-Ministeru biex nimxu l-quddiem b'mod holistiku mhux b'mod piecemeal. Llum għandna pajjiż li jiflaħ ekonomikament mhux biss iżda, iżda għaliex ħdimna b'mod illi mhux imberbqu l-flus imma jkun hemm pjan tajjeb. Ħdimna sabiex għall-ewwel darba fl-istorja ta' pajjiżna ikonna Fond Nazzjonali tal-Iżvilupp, Sovereign Fund, sostnut mill-programm ta' ċittadinanza b'investiment biex ikun jista' jinvesti b'mod strateġiku għal futur tal-pajjiż. Illum qegħdin hawnhekk biex nirriaffermaw li dan huwa l-ewwel gvern wara numru ta' ġenerazzjonijiet li verament qiegħed jindirizza bis-serjetà l-isfida tal-housing soċjali. Għax jekk ir-riżultati ekonomiċi ma jissarfux f'ħidma favur il-familji ma jkunu jiswew assolutament xejn. Għalhekk ninsabu kuntent li qegħdin nitkellmu nuru issa l-passi li jmiss f'dawn il-proġetti illi jinsabu fuq net tal-aġenda tagħna. Il-ħidma fil-qasam soċjali wara tkun smajt, fimt u għarbilt is-sitwazzjoni tal-familji hija fost l-aktar li tħalli sodisfazzjon. L-akbar legat ta' gvern mhuwiex li naqqax fuq il-ġebel u fuq il-lapidi u l-plakek, iżda jkun imnaqqax fil-fatt li tkustaj tkun għamilt differenza fil-ħajja tal-persuni. Billi ittejjeb il-kwalità tal-ħajja ta' persuni differenti. L-ikbar biċċa xogħol li qegħdin nagħmlu hija li qed nippruvaw illi nbidlu l-mentalità. Anka billi ngħidu affarijiet li mhumiex popolari. Jekk qed nitkellmu dwar housing soċjali, jekk qed nitkellmu dwar li l-gvern, li l-istat, li l-poplu investa sabiex ikun jista' jgħinek, dak mhuwiex ċens perpetwu. Jekk inti mxejt il-qudiem tajjeb fil-ħajja, mbagħad irridu ngħinu lil min issa jmissu li għandu bżonn. U dik hija s-sens ta' entitlement irridu nikkumbattuh. Mhuwiex aġenda popolari, kull meta tintqal dan jinqala ħafna putiferju, maħniex beħsibna li nbidlu l-affarijiet ta' min diġà għandu l-affarijiet li saru fil-passat dak li kien sar u għadda. Min issa l-qudiem ma rridu naraw li l-proġetti wkoll ta' housing soċjali jkunu proġetti ta' mobilità soċjali li mhux nibqgħu dejjem il-gvern irid jibni, imma fil-verità jekk inkunu mxejt il-qudiem u issa tiflaħ timxi fuq saqajk, imxi l-qudiem ngħinuk permezz ta' skemi oħra u dak il-post mbagħad jiservi għal persuni oħra li għandu bżonn il-kickstart f'ħajjithom. Tajjeb li ngħid ukoll li x-xogħol biex jiġu identifikati dan is-siti u ninsab kuntent ħafna li abbandunajna il-mudell ta' konċentrazzjoni ta' housing soċjali f'post wieħed. Naħseb li kien deċiżjoni għaqlija ħafna, fisret ukoll li domna aktar, qed indumu aktar, x'liktar ħaġa faċli jista' jagħmel il-gvern huwa li jimmarka biċ-ċart enormi aktarx fuq diżett u jgħid hawnhekk ħanibni housing estate ġdid. Dik l-iktar ħaġa faċli, cost effective ħafna, għax inti kull ma għandek bżonn sistema waħda ta' kontratturi b'works manager wieħed bat ħaffirt bnejt u tlaqt u saħħa u grazzi. Minflok qed immorru għal sistema fejn anka biex ma jkunx hemm konċentrazzjoni f'post wieħed.
imma jkun hemm integrazzjoni fil-komunitajiet. Ħafna drabi nitkellmu dwar integrazzjoni, naħsbu qed nitkellmu biss dwar issues ta' barranin u immigranti. L-integrazzjoni hija wkoll integrazzjoni soċjali. Integrazzjoni tkun infersha fil-lokalitajiet differenti mingħajr ma lokalità waħda tkun qiegħda tiġi targeted imma b'mod biex ngħidu hekk li nispalmaw dan kollu, imma wkoll min-naħa ta' planning illi permezz tek nkunu qegħdin nevitaw li kemm jista' jkun nużaw artijiet li jkunu barra miż-żona ta' żvilupp u mmorru għal sitwazzjoni ta' infils ta' postijiet li kienu markati matul iż-żmien għal binjiet soċjali jew binjiet tal-housing u nkunu nistgħu nużaw il-dawn. Dan jfisser imma hemm kost għalija aktar żmien u aktar spejjeż. Imma il-gvern qiegħed iħares lejn din is-sitwazzjoni bħala l-mod ta' kif dal-qasam jista' jiġi trattat b'mod holistiku u strateġiku fil-futur. Qegħdin ukoll dan mhuwiex proġett li qed jingħad jsir waħdu, imma huwa proġett f'numru ta' kullana ta' inizjattivi li qed jieħu il-gvern. Pereżempju, skema partikolari li dejna sabiex propju jkun hemm aktar postijiet tal-housing disponibli kienet dik għal dawk li l-anzjani li qegħdin f'dar tal-anzjani li ritornaw lura ċwievet tal-post tagħhom u jkunu jistgħu jingħataw parti oħra tal-pensjoni. Ġifieri jekk inti anzjan jew anzjana li ntħabbret fil-budget li inti qegħdin f'dar tal-anzjani, jekk inti tirritorna ċ-ċavetta ta' dak il-post jekk trid inti. Aħna ħankunu qegħdin nirrilaxxaw parti oħra mill-pensjoni 20% ta' dak l-anzjan jew ta' dik l-anzjana sabiex ngħin huwa fil-ħajja tagħha. Iżda lil minn hekk il-bini ta' dawn il-postijiet ġodda qegħdin naraw ukoll illi ikun kif qed parti minn numru ta' inizjattivi oħra fosthom anka dwar housing affordably, fosthom ukoll dwar il-mod ta' kif qed nindirizzaw il-qasam tal-kera. Fil-fatt il-ġimgħa l-oħra ħabbarna bidla radikali fil-mod ta' kif qiegħed jinħadem u ħajku qed jinħadem is-sussidju fil-qasam tal-kera. Il-benefiċċju l-ġdid se jkun qed jirrifletti aktar il-prezzijiet reali tal-kirjiet, se jkollu rekwiżiti aktar ġusti ma' każijiet ġenwini u se jinħadem mhux biss fuq id-dħul tal-applikant, iżda wkoll fuq l-ammont ta' kera mħallsa. Ġifieri il-formula hija bbażata wkoll fuq kemm qiegħed taqla viżavi ma' kemm qiegħed tonfoq. Iktar komplikata, ovvjament, imma rajna modelli li qed jiġu użati barra l-pajjiż u nemmnu li huma modelli aktar effettivi. Issa bis-sistema l-ġdida, persuna waħedha li se titqabel pereżempju tieħu sa massimu ta' 1600 euro fis-sena bħala sussidju, infakkar sussidju li kien diġà ġie irduppjat is-sena ta' qabel. Din irid tinfakkara. Sussidju li kien diġà ġie irduppjat is-sena ta' qabel. Issa ħajku qed jieħu massimu jew tieħu massimu ta' 3600 euro. Dan ukoll fil-qafas mbagħad tal-white paper li ngħidejna dwar il-kera illi rċibejna ħafna feedback dwaru intlaqgħet tajjeb ħafna. Ovvjament, kulħadd jgħidlek li rid jisir xi ħaġa, kulħadd jgħidlek li rid jisir xi ħaġa mhux li għandha x'taqsam jew ma li għandha x'taqsam ma' ħadd ieħor. Il-gvern issa f'xi mument, kalla jrid m'għandumux, irid jaqbad is-sikkina u jaqta'. Id-deċiżjoni rridu noħdu aħna. Ħadd ma jieħodha minn flokna u fil-verità il-konsultazzjoni tatna insight, iktar insight, ma naħsibx qalt in-affarijiet ġodda li ma konniex nafu, ħankunu onesti, u l-ballu qiegħed ant il-gvern. Ħadd ma ħadd deċiżjoni minn flokna, ħadd ma qalilna tridu tagħmlu hekk hekk u hekk, kulħadd qalilna x'inhu mal-problemi. Well and good, aħna hawnhekk qegħdin hawnhekk biex niddeċiedu, fil-moment opportun wara li naraw r-riperkussjonijiet kollha ħaniddeċiedu, u rridu niddeċiedu billu nżommu f'moħħna dejjem numru ta' punti strateġiċi. L-ewwel nett li rridu nagħmlu ġustizzja soċjali, it-tieni nett li aħna mhux ħanoqgħodu nilagħbu bil-flus tan-nies, min għamel investiment rridu nirrispettaw dak l-investiment, li rridu nilħu bilanċ,
illi fl-aħħar mill-aħħar mhux nagħmlu dak li jagħmlu ċertu pajjiżi li minn għalihom ħolqu tip ta' regolazzjoni li ma' regolazzjoni waslet biex jew l-investitur ma jibqax investi għax jgħidlek ma jinteressanix li nidħol f'qasam bħal dak, jew li twassal kollox biex kollox jmur underground, biex kollox jmur fil-black market. Ġifieri hemm a balancing act kbir li rridu nagħmlu. U f'dak kollu li nagħmlu anke jien ngħid irridu nirrispettaw il-fatt li rridu nejnu lil-min veru għandu bżonn, li nagħtu l-imbottatura lil-min għandu bżonn dik l-imbottatura, imma rridu nirrispettaw, lil dawk l-eluf ta' żgħażagħ illi jissalbu biex jmorru l-bank jiddejnu għandhom 40 sena ta' ħajjithom u iktar imdejnin. Jgħidulek jien allura jien ħambati li qatt ma tlabt il-gvern xejn, allura ħnibda nitlob jien ukoll. Jifieri hemm balancing act kbir li rridu nagħmlu f'kull qasam. U din mhijiex faċli, imma naħseb dan huwa l-ewwel gvern f'ħafna snin li huwa impenjat li dawn l-issues ikun qiegħed jindirizzhom. Issemmiet il-punt ta' l-equity sharing li qed inħarsu l quddiem dwar kif tista' tiġi żviluppata mill-ġdid, mod li tkun ekwa li ngħinu li min għandu bżonn imma mbagħad ma tistax tkun free ride, ma tistax tkun askapitu ta' min qiegħed f'sitwazzjoni li jħossu li żvantaġġja ta' sempliċement ma jitlob xajnuna minnaħa tal-gvern. Nirringrazzja minn qalbi lil Michael Falzon, lil Rodrigo Galdes, nirringrazzja ħafna lil David u l-kumplament tal-bord, qed nara membri tal-bord tal-NDSF tal-xogħol tagħhom. Nirringrazzja b'mod partikolari lil Louis Grech li minnaħa ta' tal-uffiċċju tiegħi qed ikun xprun enormi biex nidentifikaw dawn il-modi ġodda ta' kif naħdmu fil-qasam tal-housing mod li jagħmel sens, mod li nagħmlu nilħqu dan il-bilanċ, nawgura li dan il-pass importanti jissarraf, fġid għall-ġenerazzjoni sħaħ ta' Maltin u Għawċin. Grazzi ħafna. Grazzi, Prim Ministru, nitolbok biex tibqa' ħdejja u nitlob sabiex jersqu lejn il-mejda għall firmar il-Ministru Michael Falzon, il-Segretarju Parlamentari Rodrigo Galdes, il-Konsulent Ewlien lill-Kabinett Louis Grech, il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Leonid Mackey, il-Chairman tal-Awtorità tad-Djar Robert Tucker, il-Kap Eżekuttiv tal-Fond Nazzjonali għall-Iżvilupp Soċjali Raymond Ellul u il-Chairman tal-Fond Nazzjonali għall-Iżvilupp Soċjali David Cormie. Naslu propju fit-tmiem ta' dan il-Memorandum of Understanding, nirringrazzja lilkom preżenti u nirringrazzja lil dawk li segwewna permezz ta' Facebook Live. Inselmilkom.